Irridu nbidlu l-kultura. Kien dan il-messaġġ ta' Joe Gerada, ċermen il-ġdid tal-Kummissjoni għall-Vjolenza Domestika. Joe Gerada sostna l-Kummissjoni trid tkun kapaċi tirrisolvi l-problemi li jinqalgħu iżda primarjament tkun il-katalista sabiex tbiddel il-perċezzjoni ta' kif in-nies iħarsu lejn il-vjolenza domestika. F'soċjetà ċivili irrid ikollna il-ħiliet li nirrelataw flimkien tajjeb u ma' xulxin tajjeb b'rispett reċiproku. Jista' jkun hemm differenzi, però il-vjolenza qatt ma hija s-soluzzjoni. Huwa proprju dan il-prinċipju li ser tkun qed timxi fuq il-Kummissjoni. Dan primarjament ser isir permezz ta' numru ta' tibdiliet fil-liġi preżenti. Il-liġi sa titwessa, se jkun hemm iktar poteri, fis-sens se tkun lat dwar il-vjolenza, l-abbużi kontra l-ġeneru, jiġifieri anke se nitlu affarijiet marbutin mal-abbuż tal-ġeneru bħal trans, bħal gay, eċetera, imma wkoll anke l-vjolenza domestika. Se jitwessa wkoll anke il-definizzjoni ta' vjolenza, mhix ħatibqa' biss fuq vjolenza fiżika, imma anke dik sesswali, anke dik psikoloġika, anke dik ekonomika. Il-liġi issa mhux biss se tapplika l-koppji miż-żewġin, iżda anke partners ex miż-żewġin u vjolenza perpetwata mit-tfal fuq il-ġenituri. L-iskop tal-liġi huwa li l-vjolenza tonqos kemm jista' jkun jiżdiedu l-ħiliet ta' kif jistgħu jkunu riżolti d-differenzi b'mod ċivili. Il-liġi nfisha ser tkun ukoll qed tagħti poteri ġodda lil din l-istess kummissjoni. Il-liġi nfisha tagħti poteri lill-Kummissjoni, poteri ġodda li anke titlob informazzjoni bħal statistika mingħand il-Pulizija u anke mingħand ir-Reġistru tal-Qrati biex dejjem il-Kummissjoni kollha aktar stampa ċara tas-sitwazzjoni kif hija. Iċ-ċermen sostna wkoll li ser ikun hemm numru ta' programmi għan-nies li nstabu ħati ta' vjolenza domestika biex jitgħallmu jaġixxu b'mod differenti minn drawwiet tal-passat u bekk jirrelataw ħafna aħjar ma' nies viċin tagħhom. Gerada qal il-koordinament bejn l-aġenziji li jassistu l-vittmi u l-edukazzjoni ser ikunu l-pilastri importanti li l-Kummissjoni ser tisħaq fuqhom. U għalhekk li t-tfal għandhom irwol importanti fl-edukazzjoni biex tinbena strateġija fit-tul. Gerada laq l-intervista b'messaġġ ta' min jixtar sew dwar il-vjolenza. Meta xi ħadd juża l-vjolenza ma jkunx qiegħed isir aktar b'saħħtu, ma jkun qed isir aktar żbaljat għaliex ir-raġuni m'għandix bżonn forza. Permezz dawn l-emendi liġi Maltija se tħaddan il-prinċipju tal-Konvenzjoni ta' Istanbul dwar il-vjolenza domestika.